L-Anamnesis. Kif rajna sissa, iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa mhix ħaġa oħra għajr l-ubbidjenza għall-kmand ta' Ġesu. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Il-kliem li jgħid is-saċerdot wara l-konsagrazzjoni ifakkarna li hemm rabta bejn iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu aħna u s-sagrifiċċju li wettaq Kristu bil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Il-Quddiesa hija t-tifkira u t-tiġdid tal-istess sagrifiċċju. Jiġifieri aħna waqt il-Quddiesa niftakru x'għamel Ġesu fl-aħħar ikla u fuq il-Kalvarju u fl-istess ħin l-istess sagrifiċċju jisseħħ fuq l-artal taħt is-sinjali tal-ħobbs u tal-inbit. Din it-tifkira jew aħjar anamnesis aħna nibqgħu nagħmluha sat-tieni miġja tal-Mulej Ġesu.